It-twaqqif tal-Buro għall-irkupru tal-assi maqbuda mill-qorti kompla jissaħħaħ permezz ta' poteri ġodda li daħlu fis-seħħ biex ikun jista' jaqdi iktar funzjonijiet fil-ġlieda kontra l-kriminalità organizzata. Il-Buro immexxi mill-imħallef emeritu Joseph David Camilleri għandu issa setam li fost oħrajn jieħu l-kontroll fuq assi u proprjetà li tkun ġejja minn attività kriminali biex tkun identifikata, tinqabad u tiġi amministrata b'mod li tkun taġita l-komunità. Fost oħrajn dan l-uffiċċju għandu l-funzjoni li jirrentraċċa, iżomm jiġbor u jippreserva, jamministra u jbieħ proprjetà maqbuda b'deċiżjoni tal-qorti. Dan seħħ wara li fl-2015 saru emendi fil-kodiċi kriminali mill-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici bilan li l-Buro ikun għodda b'saħħitha biex jimplementa l-liġi li tipprovdi għal konfiska ta' oġġetti f'każi ta' reat kriminali u għall-ordnijiet tal-ifriżar tal-assi ta' persuni mixlija b'reati serji bħal ħasil ta' flus u traffikar ta' droga. Il-Ministru Bonnici saħaq li l-Gvern u kommess li jassigura li l-Buro għall-irkupru tal-assi ikun mod il-poteri neċessarji biex ikun jista' jibda jaħdem b'mod effettiv.